Fit-tielet kwart ta' din is-sena pajjiżna ra żieda fil-pagi ta' 2.1%. Dan jirriżulta minn statistika tal-Aġenzija Ewropea Eurostat li turi li l-medja fi 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 1.4%. B'hekk f'pajjiżna iż-żieda fil-pagi kienet ta' 0.7% iktar mill-medja Ewropea. Dan ikompli max-xejra pożittiva li pajjiżna qed jikseb f'dan l-aspett, kif l-istess statistika turi li fl-aħħar 15-il xahar iż-żieda fil-pagi f'pajjiżna kienet dejjem ogħla mill-medja Ewropea. Fost l-ogħla tkabbir l-istatistika tal-Eurostat tinnota żieda ta' 4.4% fis-settur tal-kostruzzjoni. Kien hemm ukoll żieda żgħira fil-paga medja fil-manifattura, settur fejn il-pagi kienu naqsu matul 12-il xahar ta' qabel. F'istqarrija l-Gvern innota din l-istatistika fejn żied jgħid li b'hekk fl-aħħar 12-il xahar iż-żieda fil-paga medja f'Malta laħqet 2.3% li hija ferm ogħla mill-inflazzjoni matul l-istess perjodu. Statistika li ġib fix-xejn l-argument negattiv tal-Oppożizzjoni li bħalissa hawn nafsa fil-pagi u l-ħaddiema qed jispiċċaw b'inqas flus fil-but. L-istqarrija tkompli tgħid li r-realtà hi li bl-inflazzjoni baxxa li qed jirreġistra pajjiżna frott id-deċiżjonijiet għaqlija tal-Gvern fejn jitlu prezzijiet tal-enerġija, il-ħaddiema Maltin u Għawċin qed jispiċċaw b'iktar flus fil-but. B'riżultat ta' hekk kif imsemmi anke mill-Fond Monetarju Internazzjonali fl-aħħar rapport tiegħu dwar Malta, pajjiżna mistenni jkollu tkabbir ekonomiku iktar qawwi mill-pajjiżi ta' madwarna.